Id-deputati ma jistgħux iwarrbu Kap. Iddikjara dan il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia fit-tmiem l-oħra mqanqla tal-eżekuttiv Nazzjonalista. Laqgħa li bdiet fis-sitta u nofs ta' filgħaxija u ntemmet fis-sigħat bikrin tal-Erbgħa filgħodu. Wara laqgħa ta' aktar minn 6 sigħat, Adrian Delia ħareġ mill-bieb tad-Dar ċentrali u mill-ewwel kellu messaġġ ċar lejn il-fazzjoni tal-eks Kap Simon Busuttil li trid taħtaf mill-ġdid il-poter fil-Partit Nazzjonalista. Għalilhom li huma ma jistgħux ineħħuh minn Kap. Delia, x'passi se tieħu fil-konfront ta' deputati li qegħdin jaħdmu minn warajk biex iwarrbuk minn Kap? U t-tieni mistoqsija niftakar li fis-sajf inti kont qed tilħat injora lil Jgħid u mhux ħadd isma' minnu. X'se tkun qed tagħmel din id-darba? Id-deputati ma jistgħux iwarrbu Kap. Delia żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista m'għandux bżonn eroj, dan b'referenza għal ritratt li ppubblika d-deputat Jgħid li juri 17 il-persuna fil-grupp parlamentari li qal li kienu kontra Delia u sejħilhom 17 l-eroj blu. Fi kliem Adrian Delia, il-Partit m'għandux bżonnhom. Bħalissa diġà kummentajt li m'għandniex bżonn eroj. Il-laqgħa tal-eżekuttiv kienet mqanqla u matula ġiet diskussa l-gwerra fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni tal-eks Kap Simon Busuttil u l-fazzjoni Delia. Dan anki jekk Delia prova jagħti l-impressjoni li ma ġiex diskuss il-futur tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Li teġġezzjonaw it-tmexxija tiegħi f'5 sigħat naħseb jekk mhux iktar issa tlift kont tal-ħin. Laqgħa ma semmix darba. Intant fit-tmiem il-laqgħa tħabbar li Francis Dimek kien ħatar b'mod temporanju Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista wara r-riżenja ta' Clyde Puli. L-eks Ministru Nazzjonalista se jibqa' Segretarju Ġenerali sakemm issir ir-riforma tal-Wisgalja. Huwa kien ilu jipponta li jidħol f'dan is-siġġu saħansitra l-eks kap tal-Midja Nazzjonalista Pier Portelli kien ħareġ kontrih. Għal Dimek kien hemm 54 vot favur, 6 voti kontra u 11 l-astenzjoni. Waqt il-laqgħa tal-eżekuttiv l-atmosfera fl-istamperija f'tal-Pjetà u barra kienet ila u mimlija tensjoni. Bin-nies ta' Delia marru d-Dar ċentrali sabiex jagħtuh l-appoġġ f'dan il-mument ta' kriżi. Qabel il-laqgħa, li huwa l-moħħ wara 17 eroj blu, ġie majjar minn esponent ta' Delia, tant li kellu jinżamm mill-uffiċjali tas-sigurtà li huma qrib sew ta' Delia. Waqt l-istess argument il-ġurnalisti miġbura quddiem id-Dar ċentrali semmu wkoll il-lat Soppardi allegatament jinstiga lil dan l-esponent waqt li kienet jistenna l-lift. Tul il-laqgħa Soppardi mar fuq Facebook sabiex jiftaħ attakk fuq in-nies ta' Delia u akkużhom mibeda. Nader li n-ninu minn ħażebbuċ li jumumi mill-bibeda u l-gideb li sqoħ dawk mitħla ta' uħud fit-tmexxija li b'mod organizzat, maħsub, spjetat minn għal-jom ħajassassinaw il-karattru tiegħi u ta' xi membri parlamentari biex jagħtu xturhom. Għandhom ħtij jikbar dawk li qed iniżlu apposta l-odju bejn in-nazzjonalisti stess. Ħattu xejn mill-missier etern l-isfel mu ħajwaqqafni milli nagħmel dmiri fih dan il-Partit Nazzjonalista, kiteb Soppardi f'attakk dirett lejn Adrian Delia u niesu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.